Thank you for following us. Happy birthday, One Radio. Kien fil-festa ta' San Gaetano tal-1991 li l-istazzjon One Radio tal-ewwel xandira diretta tiegħu. Għadhom kif daqqu d-disa, l-lum il-ħadd 11 ta' wissu 1991 dan huwa l-istazzjon Super One jiena tonika mill nsemmilkom illum il-festa ta' San Gaetano u ħanibdew it-trasmissjoni tagħna fuq Super One Radio permezz ta' kollegament dirett permezz ta' Teresel ma' Rejat Soppardi li qiegħed fil-bitħa tal-każin tal-banda ta' San Gaetano. Bonġurej. Bonġuri Lexoni, bonġu kollha l-istemmija kollha ta' Super One Radio li llum il-ħadd fdina x-xandira ngħidu kollha għall-ewwel darba storika. L-ewwel diska li ndaqet kienet Nothing is Gonna Stop Us Now u hekk kien. Dan għax l-istazzjon qed jiċċelebra 23 sena minn mindu beda jxandar. Clint Għada l-kap ta' One Radio stqar li dan l-istazzjon inħoloq biex jeduka, jinforma u jkun mezz ta' divertiment tal-familja kollha. Stazzjon li jxandar 24 sija kuljum u l-uniku stazzjon f'Malta li jxandar live matul il-lejl. Ma tistax ma semmix il-One Radio ma semmix il-kelma lealtà. Lealtà minnaħa tas-semmija tagħna għaliex normalment għandna ħafna semmija li jsegwu l-istazzjon tagħna biss għal ħafna ħin u anke s-semmija tagħna dejjem jirrikorru għandaw kollha li riklamaw ma' dan l-istazzjon. U għafistrilna kif One Radio dejjem kien minn ta' qudiem biex jxandar l-aktar avvenimenti importanti fil-pajjiż, fosthom aħbarijiet u ġrajiet kurrenti, kummentarji sportivi u programmi brabta mal-elezzjonijiet. One Radio baqa' b'saħħtu illum 23 sena wara huwa l-aktar stazzjon segwit f'pajjiżna u ta' dan kollu biex xira ngħidu grazzi lil ħaddiema kollha ta' dan l-istazzjon u anke lil dawk li dejjem segwewna u tawna s-sosten finanzjarju tagħhom għaliex fil-verità huma bnew dal-istazzjon One Radio. U x'se jkun qed jiġi tnejn biex ifakkar dan l-anniversarju? It-tnejn jiġifieri għada matul il-ġurnata kollha se nkunu qegħdin nagħmlu programmi speċjali ta' awguri min-naħa tas-semmija u min-naħa tal-preżentaturi ta' dan l-istazzjon u ħafna rigali wkoll se jkunu qed jintrebħu matul din il-ġurnata speċjali għalina u għall-eluf ta' nies li jsegwuna kemm fuq il-frekwenza 92.7 u anke llum il-ġurnata qed jikbru ħafna semmija ġodda permezz tal-live streaming fuq il-website uffiċjali one.com.mp.